Sar studju dwar il-vijabilità taċ-ċentri reach-out imħadma mir-reġjuni lokali. Dan l-istudju kien ippreżentat lill-Gvern. Dan irriżulta f'laqgħa li s-Segretarju Parlamentari responsabbli mill-Kunsilli Lokali Silvio Parnis kellu mal-Assoċjazzjoni għall-Kunsilli Lokali fejn kien ikkonfermat li r-Reġjun tax-Xlokk ressaq dan l-istudju fuq il-proġett maħsub. Il-ħsieb nibet mill-Assoċjazzjoni għall-Kunsilli Lokali li ħarġet bl-idea li f'kull wieħed mir-reġjuni li hu mqassam fihom pajjiżna ikun hemm ċentru ta' dan it-tip. Mario Fava, President tal-Assoċjazzjoni tal-Kunsilli Lokali, spjega l-effett li jħallu f'ħajjet ir-residenti ċentri bħal dawn jekk hemm il-darba jsiru. Li jintlaħqu b'mod aħjar il-residenti ta' dak ir-reġjun partikolari u minnu wkoll ikun jista' iċ-ċentru jkun jista' joffri ċertu servizzi li l-Kunsill Lokali ma jistax joffrihom fuq bażi lokali. Allura resident qed jgħin għaliex pereżempju jekk inti għandek 12 lokalità jekk hemm servizz li l-kunsill tiegħek fil-lokalità tiegħek ma jistax joffrih, flok titmur f'post iktar il-bogħod, inti għandek ir-reġjun tiegħek li qed joffri dan it-tip ta' servizz li inti tixtieq. Fosthom pereżempju, l-argumentu li jisma' flok ikollok 14 librerija f'14 lokalità. Għandu jkun hemm allura għaqda ta' riżorsi u jkun hemm librerija waħda ċentrali li tkun reġjonali, allura hemmhekk għandek xelta ikbar għandek post aħjar fejn tiltaqa'. Meta żar il-bini ta' din l-assoċjazzjoni li tirrappreżenta l-interessi tal-Kunsilli Lokali, is-Segretarju Parlamentari Silvio Parnis sema l-idejat u s-suġġerimenti ta' dawk li jħossu l-ħtiġijiet tar-residenti fl-ibliet u l-irħula. Mario Fava spjega kif fost il-prioritajiet li jixtiequ li jiġu indirizzati minħabba li qed iħassbu lir-residenti u lill-Kunsilli Lokali hemm l-immaniġġjar u l-ġbir tal-iskart mill-lokalitajiet. Iżda mhux biss. L-ixju tal-problema ta' tables and chairs li donnu li m'hemmx bilanċ bejn in-negozju u l-bżonn tal-resident għaliex hemm ħafna elementi li dawn qed jespandu b'mod li qed jieħdu anke spazju ta' parkeġġ ta' residenti. Hemm issues oħrajn imbagħad pereżempju fejn jidħol is-swieq fil-beraħ li qed joħolqu ċertu problemi, nemmnu li għandhom jibqgħu, nemmnu li għandu jkun hemm anki studju kif dan jista' jikber. Is-Segretarju Parlamentari Parnis qal il-viżjoni tal-Gvern ili jkun hemm riforma fil-Kunsilli Lokali fost l-oħrajn biex titneħħa l-burokrazija żejda u jkun hemm aktar rispett u dinjità lejn is-sindki u tmexxija tal-Kunsilli Lokali. Huwa ringrazzja lill-Kunsilli Lokali tal-ħidma tagħhom għax tħalli effett pożittiv fil-ħajja ta' dawk li jgħixu fl-ibliet u l-irħula madwar il-pajjiż.